Fjum id-Duluri l-ħajja tilbes libsa ta' niket u soba filwaqt li ħsief moħħ nisrani jkun fuq il-Madonna u tbatija li ġarbet matul l-aħħar sigħat ta' agonija ta' bina Ġesu fuq is-salib. Dan il-jum ta' meditazzjoni huwa wkoll wieħed ta' sawm u sagrifiċċju. Minkejja li bħallum m'hemmx l-obbligu xorta jkun hemm min isum u jonqos milli jiekol il-laħam u jwarrab xi vizzi bħat-tipjib jew il-ħelu. Fl-antik it-tfal kienu jwissuhom biex ma jidħkux u biex ma jagħmlu storbju żejjed. F'dan il-jum il-ħelu kien ikun nieqes minn idej tfal għalhekk kienu jwedduhom li jekk isumu fid-Duluri il-bambin kien iġibilhom il-ħelu. Waqt Breakfast News fuq One, ix-xandar ta' esperjenza George Peresso tkellem dwar id-devozzjoni f'pajjiżna lejn id-Duluri. Forsi kull sena tieħu aspett partikolari għax wara kollox din hemm sabiħ u li hemm profond f'din id-devozzjoni jagħmluha in-nies li jipparteċipaw biex iwet u biex jisaħħu xi weda li jkunu għamlu. Jitkellem dwar kif minn sena l-oħra qed tinqata' tradizzjoni il n-nies jimxu ħafin wara l-istatwa tad-Duluri. Illum qiegħda tinqata' daqsxejn dina l-iktar l-aktar jimxu lek ħafif mhux ħarkubtejhom għax li timxi ħarkubtejk hija xi ħaġa kbira. U biex norbot ma' mistoqsija li għamilt li qabel, kull sena jew kull periodu id-devozzjoni tad-Duluri tuħu aspett differenti. Pereżempju l-iktar waħda popolari f'Malta hija dik tal-Belt u f'Għawdex hija dik tax-Xewkija. Il-purċissjoni li toħroġ mill-Knisja ta' Ġesu l-Belt Valletta hija waħda mill-eqdem purċissjonijiet illi jsiru fid-Duluri. Bħal kull sena din il-purċissjoni tmexxiet mill-Arċisqof Pawl Cremona. Minn barra l-Belt Valletta l-purċissjoni tad-Duluri saret f'numru ta' lokalitajiet oħra madwar Malta u Għawdex. Wara din il-festa nhar il-Ħadd li ġej Ħadd il-Palme tiftaħ il-ġimgħa mqazza li twassalna għall-akbar festa tal-Knisja Kattolika dik tal-Għid il-Kbir li tfakkar il-Passjoni u l-qawm minn mill-mewt ta' Ġesu.